Għadda tajb kulħadd Chelsea 2, Sheffield United 2, x'pass ta' żgħata. Qed forsi ħajkonna naqra momentum wara ħamis imma meta għandek coach tal-bigilla, kwalità tal-bigilla ħatiħu. Meta rajt il-lineup mill-oħra qata' jiġifieri. Il-Gusto rajt serħu, nifhemax, għadu ġej suppost dak kellu hamstring injury malab ma' United, imma ngħidu rajt serħu. Ħriġna 4-2-3-1, Petrovic, Čalobah, Disasi li fimni iktar mdu jixxiftjaw iktar naħseb Disasi li right back. Čalobah, ir-ritorn ta' Thiago Silva, Cucurella, Enzo Caicedo, Gallagher, Palmer, Madueke u Nicolas Jackson. Oriġna l-logħba, kulħadd slow, diżastru. U l-gowl li għamilna corner biex tekun ħżiena Sheffield United ħallew lil Thiago Silva waħdu. Verament waħdu, cross Gallagher waħdu. Raqtu biex innu daħal, forsi nibdew nikkontrollaw naqal logħba. U hekk ġara din għandha l-ballun, però id-duels ġifieri 50-50 xejn, iktar aggressivi minna huwa. Għamel żball Thiago Silva naqra ma qlajniex, u ħajqgħod jiftaħ idejh meta t-tort kien tiegħu mhux ta' Čalobah jgħid in-naħa l-oħra. U mbagħad ġabu drop raqat Cucurella, Trouble, Enzo Caicedo l-ebda minnhom ħadd u qas Gallagher ħadd ma pressaħ, il-midfielder għandu l-ballun saqaħ seta' jolli rasu jara fejn jaqassam menti dal-level qed tħallih jagħmel hekk plejer. U ta' Trouble u nganna l-keeper, ifimni għandu tortax ma mistux intelaq, imma if intelaq ħabar ma saħħu daħal. U 1-1 tħil ħannin ma tufin, anka ma daw. Iwa. U d-entem l-ewwel ħaf, diżastru. Literalment passes jiena ħadd ma xrid jagħmel bla sistemi, kulħadd mhux postu, s-soltu, kemm inna staġunek. Mena wissu sissa ara l-pasta żgħata li dal-imbirek u ignoranta coach għadu ma daħħal l-ebda sistema. Issa, fit-tieni ħaf l-istess. Ndirfu l-blalen, cross ġo l-kaxxa ħadd meddilja ħadd jirpu huma, second balls, first balls, kollox huma. Snaw Sheffield United, mhux Real Madrid. Għax kieku Real Madrid qas nitkellem. U mbagħad jivventa gol tajjeb Madueke. U għettejja forsi nibqgħu bih. U mbagħad diżastru totali, naqalaw gol fin-93-94 minutes. Ballun ġol kaxxa, ħadd mek li rieħ, mbagħad xili su warblu. L-istess, kulħadd jola minn miegħu, kasa dej, missa niġu għalihom is-substitutions għal wara. U mbagħad kien baqa' minuta provajna mal xejn tolejtu. Il-logħba ntilfet ħadd ma kien ara fil-verità naqbes fuq il-players għax illum m'hemmx ħafna xi tgħid, iktar fuq il-coach ħanitkellem u l-players. Il-goaler Ivet l-ewwel goal se għandna aħjar ma mbagħad tieni gol qudiemu. Disasi jifhimni. Ma issa xi difensuri Cucurella l-ewwel goal, però ma kienx ħażin għax ma li beda jipprova. Čalobah, insomma. Thiago Silva kien tajjeb, però għaffex naqbol, ġifieri sew xilu nieqes jew ma nafx. Enzo Caicedo Gallagher it-tlieta l-huma daħna tlieta l-huma għax jafu x'ibdew jagħmlu. Diżastru. Palmer ukoll, naġġar ma kienx tajjeb, għax qed jgħidu għamel assist mhux qassam il-Madueke sa. Għall-ħares ma tafx tagħti pass minn hawn. U Madueke mhux ħażin naħseb il-gowl li ġabru. Jackson insomma ma jaqafx imma diżastru.
Bażikament kollha diżastru, x'indaħal Mudryk l-istess xejn, kellu jagħti ħeder xiqlajna gol ma taħx bada jebża. Casadei ukoll u anka Badaxil x'indaħlu it-tnej il-gol minn fuqhom l-ebda wieħed ma ħeder. Kulħadd il-bawn jibbawnzja jekk u ħadd ma jidħol huma l-lajbierek. Ċukwen kif imni x'indaħal kien naqataj, ma daħal naqas minn daħal xi 74. Għala l-Palmer, il-bravu, għala l-Palmer tistaqqat kif din il-Chelsea taqla l-Palmer. Imma insomma, ħanaqbes fuq Pep Guardiola, sorry, għax u għanna daħsam li Guardiola għanna, kem nishtiq fuq il-bravu, il-Butler, Maurizio Pochettino. Tista' jgħidu li tridu li m'hemmx players. Inti coach tiġġudikaħ fuq li għandek u bli għandek tittaħdem, jekk m'intix kapaċi dabbar, naqsek. Huwa coach imbarazz, full stop. Daqat ma rebaħ xej fajtu, u mhux ħabba fekker ila xaw coaches qatt ma rebaħ xej xorta tajbin. Da ilu hemm, u ili ngħid da indi għax naqgħet tfara korder. Mill-Lulju għadu ma ddaħħal l-ebda sistema mill-inti tista' ma' Sheffield u mal-Burnley iwallum inti taf la telab ma' tim li għalla 16 gol ħatlek lobit, għaskur ballun. Ħarġ attakka. Gallagher ma jelabx, wieħed daħħal Ċukwenka, attacking minded. Nelab il-Mudryk u Sterling ma' Madueke. Naħġu iktar offensiv, xej. Attakkanti laqqas kien hemm fi ground li Jackson u Palmer u Madueke. Ilab iktar players. Kun iktar offensiv. Jew taqla l-Palmer għax intu għan. Jew tgħid aħna xi tim li nżommu clean sheets ngħidlek iwa. Kif taqla l-Palmer? Qatt ma tista' taqla l-Palmer sakemm ma jgħidlek xwejn isma' l-għanex għajjejt jew whatever, hekk jgħid taqalhom. Diżastru, min joranta coach, min ma nafx kif tibqgħu hawn min jibqa' hemmhekk, kif temmen fih. Met inti ara, met inti. Qed ma dawk timijiet Sheffield Burnley, għalina mal-kbar, joħorġu kontrik, filosofija, ma jibżawx minnek għax jarawk li inti imbarazz, bħal maħna imbarazz, u joħorġu jilagħbu u joħoluna l-ispazji bħal United, u jkollna fej nistgħu nilagħbu għax l-individwali jilagħbu. Imma meta inti għandek timijiet bħal Sheffield Burnley joħorġu b'filosofija kontrik u jgħinek xilhom għax inti il-coach, sorry. Ġifieri huma nixhom joħorġu b'sistema u inti ma toħroġ b'sistema. Coach imbarazzu, m'hemmx kell moħra, jiena ħanilkom minn issa. Jiena li bdi draw Europa bye żgur. U nipprefer ma ntlux f'Ewropa u jitkeċċa għax jien ma tix nisapporti tal-bniedem kif tara dat-timijiet jitqu bik flok ngħid kell moħra x'ma tix tużaħħa. Diżastru inti ħadd tibqek tal-imbda. Għax ignorant menti tkun biex inti l-ek hemmhekk staġun sħiħ u ma tistax taqbad kaptu ħin kollu jbiddel it-tim ħin kollu vera l-inġeriż involuti vera, ma Casadei iddaħlu ħa 3 minuti bla esperjenza biex iżżomm wara. Jew iddaħħal il-Badaxil fl-aħħar taf li dan hija toqda għas jaf xi qed jagħmel, moħħu mhux qed ma nafx li l-ebda raġuni, iddaħħlu x'hemm. Kunx ignorant. U kif qed taqla l-Palmer. Xejn, nitkellem ma' sabi ta' Chelsea u ħadd ma jiġi għall-konklużjoni għax li jagħmel ma jagħmilx sens. Issa ma l-Everton nhar it-tnejn, probabbli xi droħra, jew forsi hekk nirpu hekk. Imma jiġri spiċċ ta' dal-istaġun ħanħelsu minn da l-ignorantu ma tistax tibqa' bih. U jiġi min jiġi l-importanti coach li jdaħħal sistema m'hemmx għalfejn winner. Imma jdaħħal sistema u tgħid ejwa mixjin fi triq tajba. Għax x'inarija. Kemm ilu hemm dal-owner? Tlejn jom sentej. U ma jkeċċux, mhux vera jgħidu jgħidu FFP, mhux vera. Ma jkeċċux għax too proud. Too proud hekk bali, l-owner, mhux bowli ta' bowli German. Għaraw l-affarijiet sew kif huma, l-owner hekk bali għax kwa l-bowli żgur keċċih. Hekk bali l-owner. Bowli sejta xejn għandu. Imma u anka diretturi Paul Wistelli u hekk, Joe Shields, Lawrence Stewart. Ma jkeċċux, għax ma jibdux jammettu l-falliment, it-tret falliment ta' coach. Għax wara Tuchel, Potter falliment.
imbarazz ta' coach. Mhux imbarazz ta' coach imma mhux coach ta' Chelsea, falla ma Lampard għasan tkellem u dan l-istess. Issa li tagħu iktar ċans għax il-poter kien hemm il-medja ma tentux ċans, keċċejtuh, mela qalu ejja ntuħ ċans il da. Għalhekk, imma issa naħseb jiena ovvjament mhux qed keċċeħ is-seta. Għax baqa' 5 robin imma kif isaffar it-tisfira tal-aħħar logħba tal-lig kontra l-Bournemouth, kif isaffar gwina gwina mill-ewwel inti baj mill-ewwel taħli xejnu. Insomma jiena ħaniqafaw għax qiegħed maħruq biżżejjed u tkellimt anzi żejjed. Issa ħandu reklami u ħajtkellem Mark Xtembri fuq Juventus kontra Fiorentina. Insemmilkom u lejli tajjeb. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Lejla tajba ħbibti u ftit tal-momenti wara li tintem il-logħba ta' Juventus fl-Allianz Stadium ta' Turin kontra Fiorentina fej finalment wara xahar u nofs irritornat rebħa fil-kampjonat. Juventus wieħed, Fiorentina xejn, gol fil-21 minuta skurjat mid-difensur Gatti. Kienet logħba illi Juventus kif stajtu tindunaw miġdi treġgħu ritornaw għar-rebħ famuż tal-Kortomużo li nisqa li ma jagħmilli l-ebda ġejt għal saħħti, speċjalment fit-tieni taqsima sa nidħol f'aktar dettall. Kienet logħba b'żewġ ċuċuħ, logħba li fl-ewwel taqsima Juventus kienu verament aggressivi, verament ħadd pjaċir narawhom jilagħbu u qed forsi jagħtuk tama u nifs ġdid. Juventus illi fl-ewwel prattikament nofsija kellhom 4 gols, 3 minnhom imħassra għal raġunijiet diversi, offside, minn ħassru l-referi, minn ħassru l-VAR. Però il-gow ta' Gatti kien validu wara daqqa ta' ras ta' Bremer ħabtet mal-lasta u mbagħad kif qed nitefgħu fix-xibka. Tieni ħaf kienet tassew deludenti fej Juventus ħallu l-inizjattiva fidejn il-Viola. Nisqalli konna verament fortunati illi meta Nico Gonzalez li nemmen li biddel il-logħba tal-Fiorentina il-ballun mis-suċċess mbagħad minn Duda. Fiorentina li ftit li xejn dew jagħtu ċans li Juventus jilagħbu fit-tieni ħaf u kieku ġew l-logħba intemmet fidro tammi wieħed jisqal li ma kien ikun instara assolutament xejn. Kif fil-ġimgħa l-oħra kieku idealment kellha tintemm fidro kemm il-Lazio kienu xi naqra aħjar ma' Juventus tilfu din id-darba ix-xorti daret favur il-Juventus. F'taminijiet Fiorentina li ilhom ma jirbħu barra minn darhom mit-22 ta' Diċembru ta' sena l-oħra tal-2023. Tgħidu li mela il-prestazzjoni kidditek fin-tieni taqsima, però li jgħod f'dan l-istadju biex naċċertaw post fil-UEFA Champions League ta' staġun ieħor huwa r-rebħ. Issa kif jiġu ma jiġux ir-rebħ. Storja oħra, żgur li din ir-rebħa tpoġġejna fit-triq il-ġusta, speċjalment wara n-nofs żelqa tal-Bologna mal-Frosinone iktar kmieni llum wara nofsinhar bl-iskor ta' xejn
u iktar tard il-lejla t-telfa ta' Atalanta mal-Cagliari bl-iskor ta' 2-1. Ta' min jgħid li Atalanta għandhom logħba inqas, Atalanta li mill-Juventus huma distakkati b'12 punt. L-uniku tim mill-insegwitriċi li rebaħ huwa ir-Roma li rebħu id-darbi tal-kapitali u xejn kontra Lazio. Niġi għal Paġelle, fil-Paġelle Szczesny intiħseb 7.5 għax literalment fit-tieni taqsima beda jagħmel il-mirakli, speċjalment il-mod kif qabeż biex iġib il-ballum ta' Nico Gonzalez. Gatti intiħsebha għal gow, għal grinta, għal mod kif iddefenda. Nixtieqna għal Gatti fiktar lobiet hekk. Bremer jien panejt li bħalissa huwa jekk mhux aqwa wieħed, huwa wieħed mill-aqwa difensuri tad-dinja. Xejn maħalla jaħrablu u kifet iktar preċedentament mid-daqqa taras tiegħu li marret mal-lasta mbagħad skurja Gatti. Danilo sakemm ma kienx hemm Nico Gonzalez fil-ground kien stilla, ma li daħal Nico Gonzalez ħarbtu, mek naħseb tibda tidher ukoll id-differenza. Cambiaso inti ħsittha Demio li l-livell kwalitattiv ta' Juventus għal illum xtaq xi ħaġa aħjar, sostitwit minn l-Arġentina għal karat kwartament minn mhux ħanti vot. Mekkeni ta' qalbu ġdid ħaqqu 6, ġieri dal-plejer jiena li votaħ jekk mhux l-aqwa wieħed it-tieni l-aqwa plejer tal-istaġun, però għamel xi żbalji tekniċi. Locatelli il-żgunern fil-kawża li Juventus ma qalawx gow, kien solidu ħafna qudiem id-difiża. Jalla nara prestazzjonijiet iktar simili għal tal-lum. Id-diżappuntani Rabbio li inteħ 5 nemmen li Rabbio kien kapaċi jagħmel iktar. Kostic, illum naħseb kellu waħda mill-aħjar lobbiet tal-istaġun, kien bej 6 u 6.5, speċjalment fl-ewwel taqsima, sostitwit minn Ilm Junior li mhux ħadd iktar minn 5.5 li għalija kien diżappunt kbir laqas irnexxielu jbiddel il-pass. Chiesa ma kienx fl-aqwa forma, tieħ 5.5 dal-plejer nixtieq xi ħaġa iktar. Min Yildiz li ntieħ 5.5 jew 6 ġieri Yildiz kważi ma li daħal kellu ċans ta' gow ma mbagħad jisu intefa' mal-ħin. Vlahovic 5.5 sfortunatament ġie diżilluż b'dak il-gowl li mbaġġi mħassar jisu minn hemm li hemm qabad it-triq nisfel. Sostitwit minn Moiseken li mhux ħantih vot. Allegri ħarreb ħadallhom ħantih 6. Ta' min jgħid punt interessanti huwa li kemm Chiesa u kemm Vlahovic kemm ilhom mal Juventus u dejjem labu kontra l-ex team tagħhom Fiorentina laqgħat ta' assist laqas kurja u gow. Għalkemm illum Vlahovic kif qed kien iktar viċin. Mela il-logħba li jmiss hija id-darbi ma' Torino ġo Stadio Olimpico Grande Torino nhar is-6. Xi ħaġa ngħid sfortunatament illum il-Juventus tilfu il-Next Gen tilfu maċ-Cesena bl-iskor ta' 2-1. Jiena ħalli fidejn il-YouTuber tal-Liverpool u l-YouTuber tal-Manchester United biex joqogħdu jiddibattu jew jiġġieldu bejniethom issa dikjarawha huma wara li draw ta' 2-2 iktar kmieni illum. Jiena minn naħa tiegħi m'għandi xejn xi nżid.
Wasal iż-żmien mistenni minn ħafna dilettanti tal-futbol, iż-żmien li naqdu l-album tal-Kampjonati Ewropej UEFA Euro 2024 se jkollna fil-Ġermanja fis-sajf li ġej. Game Breaker se jkollu disponibbli sew l-album kif ukoll il-pakketti tar-ritratti fil-ġranet li ġejjin. Għalhekk żuru l-istabbiliment tagħhom f'Birkirkara għal iżjed informazzjoni u ibdew waħsbu għal kollezzjoni ġdida, il-kollezzjoni ta' UEFA Euro 2024. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Jiena Oliver Xikluna nilqakom biex namlu il-kummenti dwar il-logħba bejn Manchester United u Liverpool. Logħba li tlabet ġewwa Old Trafford. United ġejjin minn telfa kontra Chelsea nhar il-ħamis. Telfa ngħidalija vera ħanqod neqred fuqha li hija unexpected. Unexpected għax il-United f'dik il-logħba dawru r-riżultat b'saħħa u mbagħad f'temp ta' ġiex minuti fl-extra time ir-riżultat daru l-United tilfu l-logħba. Morna għal kontra l-Liverpool, xi ħaġa ġofija ħassejt li ma kienit se tkun telfa, però ħassejt ukoll li l-United forsi kienu se jilagħbu logħba tajba. Kienu sejtuna gost kif jgħid il-Malti. Imma sfortunatament l-ewwel ħaf għal minra l-logħba seta' jinnota l-saħħa ta' Liverpool, il-tim ta' Liverpool kien wisq potenti għat-tim ta' United u nazzar ta' ngħid imnalla kien onana fil-lasta għax salva l-tim tal-United milli jaqla iżjed goals minn dak li qala. L-ewwel ħaf spiċċa wieħeb xejn, ġifieri għalkemm il-pressjoni tal-Liverpool kienet b'saħħitha tant li anke l-United laqqas xut jew xut lejn l-asta fl-ewwel ħaf kontra xi 12 hekk mhux sejjer żball 12 xut li xut jew il-Liverpool. Ovvjament wieħed minnhom huwa l-gol ta' Diaz, gol sabiħ. Però semmek jiena bdejt nistenna li se jibda t-tieni ħaf u jimlewna tilja gows. It-tieni ħaf beda u kienet partita li xorta karatterizzata mill-saħħa ta' Liverpool, però Liverpool kien hemm żball u fid-difiża ċieħ tajjeb il-Fernandes rebaħ il-ballun u xutja kważi minn nofs il-ground u skurja. U nemmen li minn hemmhekk kien punt kruċjali għax dawwar ftit il-partita. Il-Liverpool ma rrispondewx dik is-saħħa biex iġibu mhux bis-sidru imma jelbu lit-tim tal-United. Kien fadal ma' 20 minuta logħob. Meta mbagħad skurja majnu għamil gol verament sabiħ, tela minn nofs il-ground fej kien hemm cross li imbagħad ikrossja lil Garnacho reġa' taħ il-majnu darb il-ballun u plejsja l-ballun fil-kantoniera tax-xibka go spettakolari fl-opinjoni tiegħi. Il-United kif jagħmlu dejjem imorru fil-vantaġġ imma ma jafux isommu riżultat. Sfortunatament ngħid jiena ma naqbilx issa dak huwa forsi il-ħsieb tiegħi jiena, imma jiena ma naqbilx mal-mod kif biddel it-tim, kif biddel għamel is-substitutions. Jiena anke fil-bidunet li tibda l-Kambwala ma tantx joġobni bħala plejer, imma mbagħad kif biddel il-partita taqla l-Garnacho u taqla l-Majnu biex iddaħħal il-Mason Mount u l-Amrabat. Jiġifieri
il-tim jibda jitkellem waħdu, ġifiri minn ħobb jara l-futbol. Naħseb Ten Hag jiddizappunta ħafna drabi meta jagħmel dat tip ta' substitutions. U ibgħat it-tim at the end of the day. Fil-fatt fl-aħħar forz tal-chaos li kien hemm fil-logħba minħabba li il-Liverpool rridu jiskurjaw, rridu jġibu dru, mhux biss idru rridu jirpu, imma mbagħad kien hemm seħħ il-fawl li għamel Wan Bissaka, min qed jgħid li mhux fawl imma jien fl-opinjoni tiegħi għalkemm Wan Bissaka ma miss il-plejer tal-Liverpool, però xorta sbilanċjah fil-kaxxa. Jiġifieri jena lija kien penalti. U ma sraqna l-ebda punti ġejna draw, ġifieri nazzarda ngħid dil-arma jena nħobba ħafna u l-Liverpool mhux jitin favorit tiegħi, imma nazzarda ngħid li draw kienet naħseb tajjeb ħafna l-United. Nfakkar li dan is-season il-Liverpool ma rnexxilhomx jirbulna logħba waħda u dan mamluħx fl-arżminijiet tal-United, ġifiri ħlifa l-eċċessjoni li jgħoddu jifirħu bija ta' 7-1. Tellifnilhom il-punti. Ġifiri issem l-Arsenal l-ewwel jiena bħala xewqa li nara t-tim tal-Arsenal jieħu l-lig. Wanna xilu ma jieħu l-lig u nemmen li jilgħab futbol sabiħ ukoll u ħaqhom jieħdu l-lig. Ovvjament ma nixtieqx li s-City jieħdu l-lig għax huma il-tim ta' derby ta' Manchester. Jena xaħġa punt forsi għax nsejt nsemmi huwa l-fawl ikraħ li għamel Casemiro. Naħseb dak il-fawl kien jirrikjedi mhux biss karta safra imma anki karta ħamra. Kien fawl ikraħ u seta' kellu ħafna reperkussjonijiet iżjed anki fuq minn seħħ il-fawl. Jiena minn hawnhekk ħansellmilkom ħanaddi il-filmat issa il-kollegament naddih mal-ħabib tagħna Julian. Insellmilkom. Insellmilkom l-aħwa. Issa ħan nitkellem fuq il-logħba tal-bieraħ bejn il-Liverpool kontra l-United fejn l-iskor spiċċa 2-2. U ngħidilkom il-verità, żewġ punti oħra maqaj mill-Liverpool. Għax tajjeb kemm konna tajjeb dis-sena ċertu logħob ma tistax tfalli. Vera l-United dejjem jistgħu jagħtu kedda u Trafford imma kif kienet il-logħba l-bieraħ kellna nagħlquha fl-ewwel ħaf, kellna 15-il ċans kull ma skurejna gol wieħed. U mhux talli hekk, talli l-ewwel xut li kellhom il-United logħba sħiħa skurjaw. U minn żball ta' Kwansaħ. Ġifieri tajnihom regali l-United. X'ibda nitkellem fuq il-logħba. Fl-ewwel ħaf konna l-aħjar tim ġifieri, eżin ma kien hemm l-ebda dubju, x'fa speċi ddominajna l-possess, konna nikkrew iċ-chances, imma kull ma konna tħallna fil-half time vantaġġ ta' gol wieħed illi ma kienx biżżejjed u qed naraħħa daqsxejn ta' problema li f'ċertu logħob ma nistgħux nagħlquhom. Is-sens ma stennejtx li dawk iċ-chances konna ħaniġu 7 f'xejn 8 f'xejn hekk eżin ma rridx nidher illi qed nara kbir imma kien hemm ċertu chances ma bil-fors kellek tagħmel aħjar, bil-fors. U mbagħad fit-tieni ħaf il-United dew jilagħbu daqsxejn aħjar, però l-ewwel ċans tagħhom ġie wara żball ta' Kwansaħ fejn għamel pass ħażin li Bruno xxuttja minn nofs il-ground tista' tgħid u spiċċa daħal il-ballun. Issa jiena mhux ħanipprova nikkritika jew waħħal f'player għax fis-sens ultimament it-tort tagħna nfusna li ma rbaħniex il-bieraħ, mhux għax plejer għamel żball. Kwansaħ minn mindu beda jilgħab magħna dal-ewwel staġun tiegħu kienet jilgħab tajjeb ħafna u taqta' l-iżball tal-bieraħ tajjeb kien għalija, kien sod.
il-ħaġa li ma fimx hija issa mhux qed nipprova nagħti impression li naf aħjar minn Klopp għax ħadd ma jaf iktar minn Klopp fl-aħħar mill-aħħar, imma ċertu deċiżjonijiet li ma tifhimx understandable inti li saqs il-mistoqsijiet għax fis-sens Konate kien għadu kemm ġie mill-injury. Il-ħamis kien logħba ma' Sheffield. Ma nafx għalxiex ma bedix il-Kwanza il-ħamis u l-Konate l-bieraħ. Eżin, mhux qed ngħid li kieku kien hemm Konate konna nirbħu żgur, imma qed titfa' responsabilità żejjed fuq plejer li dan l-ewwel staġun tiegħu. Jiena ma nixtieqx li jekk għal qatt ikollna żagħżugħ ikun beda tajjeb imma tajni ħwis responsabilità u spiċċa mara n-niżla, imma rridx naraħ għalik. Ma affarijiet li jiġru. Taqta' żbalja mill-Kwanza ħalli kellu logħba tajba. Il-problema kienet in-nuqqas ta' finishing li kellna. Fl-ewwel ħaf stajna mlejnihom il-dawn. Mhux ma rridx nidher li qed nesaġera imma l-ammont ta' chances li kellna nimlewhom. U l-fatt li kien hemm logħba oħra fejn ma rnexxinniex nieħdu chances dik hija ħaġa mhix aċċettabbli. X'nifhem li ċertu players ma jkollhomx aħjar logħba, fis-sens ma tistennix il kulħadd ikun 10 on 10 week in week out. Però tlifna żejjed chances u jekk ħanibqgħu hekk il-league mhux se nieħduh, fis-sens ma nidher li tajt qalbi mill-league jew hekk għax ovvjament għadna fuq. Qegħdin it-tieni ħabba li Arsenal għandhom goal difference aħjar. Però daw iċ-chances li qed nitilfu jekk ħanibqgħu sejrin hekk jaf kif qabad ngħid, jaf jirovina ċ-ċansi li nieħdu l-league. U dal-league x'għad li nieħduh iktar minn qatt qabel għax l-aħħar staġun ta' Klopp. Għax mis-sena li ġejja ħajkollna era ġdida taħt manager ġdid illi sakemm ma jkunx hemm xi tibdil nippretendi li l-coach tagħna ħajkun il-coach Portugiż Ruben Amorim tal-Sporting illi s'issa jagħmel biċċa xogħol tajba ħafna. Għal-bidu kont jadaq xejn xettiku għax ma kontx naf fuq jew hekk imma meta bdejt naqra fuq kull fejn mar għamel suċċess. Kien mal-Braga għamel 4 xhur rebaħ tazza hemmhekk u mbagħad 4 xhur wara mar mal-Sporting għax ħallsulu l-klawżola tal-li kellu fil-kuntratt. U s'issa rebaħ 4 tazzi hemmhekk inkluż il-league illi l-Sporting hemm musser żbaljat kellhom xi 20 jew 40 sena kemm kienu ilhom ma jieħdu l-league. U da ġie ħal-league kien u jidher li hemm possibilità kbira li jirrepeti il-league eżin għax il-bieraħ lura kien hemm partita Sporting Benfica li Benfica huma t-tieni u kienu repaw Sporting b'gol fl-aħħar minuta u hekk jinsabu 4 punti fuq il-Benfica u b'logħba nieqsa ġifieri jekk irbu l-logħba żejda l-logħba nieqsa li għandhom ikunu 7 punti fuqhom u l-league daqs jispiċċa fil-verità. U jgħid fil-final tat-tazza Portugiża wkoll ġifieri jgħid tajjeb ħafna dis-sena u nemmen illi jkun coach tajjeb magħna. Ovvjament irdu ntuħ ċans, jien ma nistennix illi s-sena d-dieħla ħajġibna nikkompetu nerġgħu mill-ewwel għax ovvjament dan huwa proċess inti. Imma li nistenna kieku minn Amorim huwa li nirbħu mqar Carabao Cup jew FA Cup fiċ-Champions League ma mmorrux ħażin fis-sens nassu naqa' u fil-league niġu top 4. Eżin jiena persuna normalment ikolli high standards u hekk nistenna l-aħjar imma tikkonsidra ċertu fatturi bħal pereżempju dal-ewwel staġun tiegħu barra l-Portugal għadu żgħir
u ħajju post l-aġenda tal-klabb. Rridu ntuħ ċans u nkunu paċenzjużi. Ma insomma, ħalli ma nħellix fuq tal-manager. Fuq l-logħba hemm ċertu players qed jinkwetawni naqa'. Szoboszlai kif sħabi għafuni jiena big fan tiegħu eżin verna raħ player tajjeb imma dan l-aħħar ftit xhur qed juri ma jiflaħx jagħmel logħba sieħa. Ma nafx għal xiex ngħidilkom il-verità, nifhem illi forsi għax xadu kemm ġej minn żewġ injuries imma jista' jkun ukoll għax fil-bidu fl-ewwel 4 xhur meta kien tajjeb. Kiet jilab kollu anke ċertu lob illi ma kellni bżonn li Szoboszlai jilab, pereżempju fil-gruppi tal-Europa League labnieh xorta. Forsi dik qed tagħmel xogħla, ma bħala wiri mhux qed ngħid li qed ħażin jekk tażim biex ma nistemax ħażin. Però nistenna ħjar, x'anke ċert il-passing mhux jagħt hemm. La jkollu ċans ix-xutti mhux qed jieħdu. Ma nafx jiena. Nunes il-bieraħ tilef ċans quddiem il-lasta. X'kultant ma nifhmux il-Nunes għax iċ-ċans titqal jagħmilhom. U l-fif ma jagħmilhomx. Dik ħaġa li sfortunatament ħażommu lura milli jkun striker world class. Jiena nemmen li li Nunes u viċin ikun world class, imma qabel ma jitgħallem kif ħajspiċċa ħajfinixxi dawk iċ-chances li tistenni li jagħmilhom, ma nsax inqisu world class. Għala volja, dis-sena jgħat tajjeb Nunes li jgħat tajjeb ħafna ġifieri, tifhmunix ħażin, jagħti kollox għat-tim jirsisti, ġifieri jagħmel minn kollox għat-tim u dik titapprezzaħħa dejjem. Bħal Diaz ukoll. Jiena Diaz dal-aħħar kont daqsxejn xettiku fuqu għax mhux l-aħjar finisher, imma l-work rate li għandu għat-tim ma tistax ma tammiraħiex dik il-ħaġa. U apparti xkultant Diaz mhux l-aħjar fil-finishing, ħaġa li ddeqni daqsxejn hija illi xkultant il-ballun iżommu żejjed f'saħħ, fis-sens jkollu ċans jikkrossja jipprova jaqbeż iktar players illi dik ma tantx tinżilli sew. Kien hemm daqsxejn kontroversja jekk il-penalty kienx ta' Elliott il-bieraħ. Għala volja ħankun onest, mill-aħħar replays li rajt, der inqas gravi minn kif ġabuh l-ewwel. Kif ġabuh l-ewwel kien bla dubju. Però tal darba darbtej tlieta, għala volja xorta nemmen li penalty ma kienx gravi daqskemm kif der fil-bidu. Kienet reckless minn Wan-Bissaka fis-sens ma kellux għalfejn joħroġ ta' hekk. Fl-aħħar mill-aħħar penalty ir-referi għamel deċiżjoni tajba għal darba. Imma xorta tiġi draw ta' tkun qed ftajt ir-race tinħassisa telfa. Għax anke l-fatt li l-United għandhom il-Johnny Evans, il-Rafa Varane u Lisandro Martinez kif kolluk xo Malasja Mwerġajn ma sawx nirpu kontra United li għandhom il-Maguire u dak iż-żgħir li ma nafx ismu. Musa nipprova ħana għannek, nipprova ngħid ismu ma insomma. Tlifna chances, ma kellix tkun logħba ta' tutu. Bil-chances li kellha tkun iktar għalina, ma nsawx għaddu sejrin ngħidu għax kieku ħadna chances kien jiġri hekk u hekk. Eżin logħba spiċċat tutu, inut li nibqgħu ngergru fuqha għax fl-aħħar mill-aħħar xejn ma ħajinbidel. Ġast nittamaw, irridu li x'ismu mill-logħbiet li ġejjin nippruvaw nirbħuhom u anke nippruvaw ntejbu l-goal difference għax jekk il-lig jispiċċa bil-goal difference nkunu aħna u l-Arsenal għandhom vantaġġ għax fl-aħħar 5 logħbiet away skurja 20 gol ma qalawx gol u tlifna l-opportunitajiet aħna biex intejbu l-goal difference. Mela biex nagħlaq
vera disappuntat fuq il-logħba tal-bieraħ jiena. Jisna ma tallimniex mill-iżbalji ta' 3 ġimgħat ilu. Għax jiena stennejt ħafna ħjar, ħankun onest, għax l-FA Cup lajna xit-tor tagħna ma ħadniex iċ-chances u kien hemm ċertu ċirkostanzi bħal eżempju 5 kontra 2 kontra attakki ma nistgħux niskurjawhom. Il-bieraħ kien hemm ċirkostanza wkoll l-istess ma jnexxilniex. Ma nafx jien. Nixtieq illi nara improvement kbira fuq quddiem. Xala volja għandhom numri tajbin dis-sena xorta seta' kellhom numri aħjar. Eżempju Diaz minn għaliex 13 gowl għandu. Seta' kellu iktar fl-opinjoni tiegħi. Gakpo kellu 12, seta' kellu forsi ftit iktar fl-opinjoni tiegħi. Nunes għandu 18, forsi ikollu mqar 22 jew 23. Jota ma nistennix li kollu iktar għax għandu 14 il-gowl. U tilef periodi twal dal-istaġun ġifieri Jota huwa plejer li tieħ ċans ħajamlu dejjem kważi u ħassejnija dik. Ma then again il-United kellhom tista' tgħid kważi l-first choice backline imweġġa. So jekk irdu waħlu f'xi ħadd fuq il-bieraħ irdu waħlu fuq nfusna għax ma ħadniex iċ-chances u kienet missed opportunity ta' veru. Ma insomma, jiena Ġoli Ingrixxi nixtieq nirringrazzjakom tal-ismajtu l-analiżi tiegħi. Qabel nagħlaq nixtieq nirringrazzja l-sponsors tal-paġna, The Game Breaker, El-Catalan Spaces u The Barber Room. Nixtieq nfakkarkom li bħal dejjem il-video tistgħu tarawh dal-waqt fil-YouTube channel tagħna jisimha l-Kamra Sportiva. U iltaqgħu magħna aktar tard il-lejla ma' l-editur tagħna Antonello li ħajtkellem fuq il-logħba tal-Udinese kontra l-Inter għal ħabta tal-11 kwart. Grazzi u l-lejl tajjeb.